10 ta' Mejju, San Ġwann ta' Avila, saċerdot u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1500 u l-1569. Dan is-saċerdot, mistiku u kittieb, kien meqjum ħafna fi Spanja tas-seklu 16. Kien ħabib ta' San Ignazju Loyola u diversi qaddisin oħra magħrufa. Għen ħafna lil Santa Teresa ta' Avila, lil San Pietru ta' Alcantara, lil San Franġisk Borġja u lil San Ġwann ta' Alla bil-pariri sewja tiegħu. Il-Qaddis twiled fil-provinċja ta' Ciudad Real, xi 70 mil il-bogħod minn Toledo, Spanja, iben uniku ta' familja għanja ta' nies lut. Niesu batuh l-Università ta' Salamanca jistudja il-liġi, imma din il-karriera xejn ma kienet toġbu. U għadda 3 snin jitlob u jitakkes id-dar. Fuq suġġeriment ta' Franġiskan, bejn is-snin 1520 u 1526 Ġwann studja il-filosofija u t-teoloġija f'Alcalá taħt Domingo de Soto. Sa dan it-tant laħqu mietu missieru u ommu u kien ordnat qassis fl-1525. Kien jinqala ħafna għal predikazzjoni. Mixtieq ħafna li jmur il-missjoni tal-Messiku u qassam il-biċċa l-kbira li wiret lil-foqra. Imma l-Arċisqof ta' Sivilja xtaqu jibqa' Spanja u jippriedka fl-Andoljesja li dik il-ħabta kienet maħkuma mill-Mori u kellha bżonn tisma' il-messaġġ tal-Vanġelu. Għamel dan b'suċċess kbir għal 9 snin, imma fl-1531 sal-1533 kellu jidher quddiem l-Inkwiżizzjoni, akkużat li kien jgħallem ir-rigorizmu u li l-onja ma jistgħux isalvaw. Għamel ukoll xi żmien il-ħabs b'teddida li jiġi anki ikkundannat għal mewt. Billi dawn l-akkużi ma ġewx ippruvati u kien meħlus u moti appoġġ kbir mill-poplu. Ħalla diversi kitbiet, l-aktar ittri u prietki li juru qdusija profonda. L-akbar opra magħrufa tiegħu Audi Filii, trattat fuq il-perfezzjoni miktuba fl-1530, kitiba għal Donna Sanka Carillo li rrinunzjat għal ġid u għan-nobbiltà tagħha biex tgħix ħajja ta' talb u solitudni. San Ġwann ta' Avila marat ħafna fl-aħħar 15-il sena ta' ħajtu. Minħabba l-ammirazzjoni kbira li kellu għal San Ignazju Loyola tħajjar isir ġiżwita, imma il-provinċjal taħ parir jibqa' saċerdot djoċeżan. Madankollu jinsab midfun fil-Knisja tal-Ġiswidi ta' Montilla. San Ġwann ta' Avila miet ta' 69 sena fl-10 ta' Mejju tal-1569 u kien iddikjarat qaddis mill-Papa Pawlu VI fl-1970. Fl-20 ta' Wissu tal-2011 il-Papa Benedittu XVI qal li dan il-qaddis ma jdumx ma jkun iddikjarat duttur tal-Knisja. Infatti, dan seħħ fis-7 ta' Ottubru tas-sena 2012. San Ġwann ta' Avila kien jaf li il-ħajja tal-insara tista' tikkontradixxi l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. Dan iseħħ meta nippruvaw ngħixu kif jgħid il-Malti, siq waħda l-hawn u oħra lem, jew fit-triq tan-nofs, billi nippruvaw noħolqu kompromessi mat-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja. Fis-seklu 16 fi Spanja, dawk li kienu favur ir-riforma tal-Knisja sikwiet kienu jiġu suspettati b'ereżija. San Ġwann ta' Avila baqa' sod fit-tagħlim nisrani awtentiku li eventwalment ġie rikonoxxut bħala
talim affidabbli ħafna tal-fidi nisranija. Kemm hu importanti li anki aħna fi żmien tal-lum ma ninġarrux mal-kurrent. Ma nistawx nitħallu li ninġarru ma' talim qarrieqi li b'mod fin imur kontra it-talim veru nisrani. Huwa essenzjali li l-verità inxandruha kif inhi u mhux nippruvaw induru magħha jew insemmu li jaqblinna. Ġesu qal lill-apostli tiegħu: kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja, id-dinja tobotkom. Insibuha fi Ġwann kapitlu 15, vers 19. Bl-istess mod, il-kitba tal-ewwel apostli ta' Ġesu spiss kienet tinkludi fiha l-immaġini tad-dinja li tirrappreżenta oppożizzjoni lejn it-talim tal-Evanġelju. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, jgħidilna l-Apostlu Pawlu f'Rumani kapitlu 12, vers 2. Għax l-erf ta' din id-dinja u bluha quddiem Alla, l-ewwel ittra lill-Korintin kapitlu 3, vers 19. Jeħtieġ li aħna nkunu viġilanti f'dinja li titbiegħed wisq minn dak li huwa spiritwali. Hija ħaġa mill-aktar essenzjali li aħna niġħdu kull ħaġa li mhijiex konforma mal-istandards tagħna, li fil-proċess nirrifjutaw li nikkonsenjaw ruħna għal dak li nixtiequ l-aktar, il-ħajja eterna fis-saltna ta' Alla. Inevitabbli li mejjel ta' dawk li jippruvaw jimxu wara l-pjan tas-salvazzjoni ta' Alla jafu jwasslu għal nuqqas ta' fejm jew saħansitra konflitt ma' dawk il-membri tal-familja u dawk il-ħbieb li ma jemnux fl-istess prinċipji. Dejjem se jkun hemm dan il-konflitt. Kull ġenerazzjoni li pruvat timxi wara l-pjan ta' Alla kellha l-isfidi tagħha. Fi żmien il-qedem, il-profeta Iżajija għamel il-kuraġġ lill-Iżraelin li lilhom huwa sejjaħ intom li tarfu l-ġustizzja, il-liġi tiegħi f'qalbkom. Lilhom huwa qal la tibżawx mit-tajjir tan-nies u min tkasbirhom la tirexux. Iżajija kapitlu 51, vers 7. Iżda tkun xi tkun il-kawża ta' konflitt ma' dawk li ma jifmux jew ma jemnux il-pjan ta' Alla, dawk li jifmuh huma dejjem mitlubin biex jażlu il-mod kif irid il-mulej u mhux kif trid id-dinja. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar bdejna naraw il-pubbliku ġenerali jaċċetta il-koabitazzjoni mingħajr żwieġ u iż-żwieġ bejn nies tal-istess sess. Is-sapport, l-edukazzjoni u saħansitra l-ħtiġijiet okkupazzjonali tal-midja qed joħolqu ċerti sfidi diffiċli għan-nisrani veru. Jeħtieġ li nimxu wara l-liġijiet u t-talim tal-Evanġelju fil-ħajja personali tagħna. Sewwa sew hekk kif aħna nippruvaw nuru imħabbitna lejn kulħadd. Hekk kif nagħmlu dan, xi kultant aħna jkollna naffaċċjaw iżda mingħajr ma nibżgħu dak li Iżajija sejjaħlu it-tajjir tan-nies. U int, tixed bħal San Ġwann ta' Avila għal verità tal-aħbar it-tajba u t-talim tal-Knisja Kattolika kif ġiet żvelata mill-Mulej Ġesu Kristu lill-Apostli tiegħu u lis-suċċessuri tagħhom fil-Knisja. Talba, Mulej, San Ġwann ta' Avila baqa' sod fl-istqarrija tal-fidi awtentika u kien ta' dawl għal poplu tiegħek, anki jekk kellu jaffaċċa akkużi folozz u anki ħabs. Għamel li btalbu għalina aħna wkoll nixdu għalik anki fi żmienna naffaċċaw kull forma ta' kuntrarju u skomdu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.